Il-Qorti Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem ordinat lill-Gvern Malti biex iħallas 60,000 euro lill-familja wara li sabitu ħati bi ksuri ta' drittijiet tal-bniedem dwar art fil-qajjenza Birżebbuġa li tajjat lill-familja li ma' art kienet ġiet esproprijata fl-2012 fuq art li kienet diġà esproprijata mill-istess familja fis-snin 70 u 80. L-art meħuda fl-2012 hija tad-daqs ta' 648 metru kwadru. Diversi xieda fosthom rappreżentanti mid-Dipartiment tal-Artijiet u l-Enemolta ma wieġbux għalfejn kienet ittieħdet l-art fl-2012. Il-familja tajt li l-art kienet ittieħdet biex twaqqa l-valur tal-art in kwistjoni. Intant, apparti li l-Gvern huwa mitlub iħallas is-60,000 euro f'danni lill-familja, il-Qorti Ewropea tat żewġ għażliet lill-Gvern. Jew li jrott l-art jew iħallas lill-familja il-prezz tal-art li tammonta għal 1,5 miljun euro.